L-għodwa tajba lil-kulħadd fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Sant. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal-Alla l-Missier u l-aqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Iġbarna llum biex infaħru l-mulej ta' tan doni li tagħna, speċjalment ir-rebħa fuq il-ħażen. U la darba ġejna l-Quddisa nixtiequ li nkunu maqudin mal-mulej. Hekk tallimna Omna Marija li llum qegħdin niċċelebraw it-twelid tagħha, nħallu l-mulej kellemna u nħalluhu wkoll imexxina biex fl-għażlet tagħna nkunu bħal Marija, ngħidu iva għar-rieda ta' Alla. Biex tiċċelebraw kif ixra din il-liturġija mqazza narfu ħtijietna. Mulej, inti l-kelma tal-ħajja, mulej ħnina. Kristu, inti l-ħobs tal-ħajja, Kristu ħnina. Mulej, inti l-mħabba u l-maħfra tagħna, mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubitna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Flimkien infaħru l-mulej. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smawiet, u paċi fl-art il-bedmin ta' rida daj. Infaħruk, inberkuk, innadurawk, innadduġġer. Irrodurek ħajra kbira tiegħek. Mulej Alla sultan tas-sema, Alla l-Missier li tista' kollu. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf tal-Alla bejn il-Missier. Inti tneħħi d-nubet ta' dinja ħenna lina. Inti tneħħi d-nubet ta' dinja. Inti li jiet full-min tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Santu fi glorja tal-Missier. Il-Quddisa din nofruha l-ewwel b'suffraġġju tal-irwieħ Rosa Giuseppe u Anita Galja u nixtieq nistidikom titolbu għal waħda li talbitna nitolbu għalija għaliex illum bħalissa qed tagħmel operazzjoni delikata ħafna biex titwettaq ir-rieda tal-mulej. Nitolbu. Għatilina għaddejja tiegħek mulej id-don tal-grazzja tas-sema u kattar is-sliem tiegħek fuqna miġburin għal-festa tat-twelid tal-Verġni Marija li ġibet l-liben ta' Alla fid-dinja bħala bniedem u hekk infetħet għalina it-triq tas-salvazzjoni. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u bijek jgħix u jsalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Mikea. Dan jgħid il-mulej, int Betlehem ta' Efrata, ċkejkna fost il-familji ta' Ġuda, minnek għad joħroġ li dak li jkun prinċep f'Iżrael u għandu il-bidu tiegħu mill-qedem sa minn dejjem ta' dejjem. Għalhekk il-mulej jitlaqhom sa meta teħles dik li hi fl-uġieħ tal-ħlas. Imbagħad il-bqija taħutu jerġgħu lura fost uliet Iżrael u hu joqgħod jira l-merħla tiegħu bil-qawwa tal-mulej, bil-glorja ta' isem il-mulej Alla tiegħu u huma jamru fi żgur għax issa tkun kbira setetu sa trufijiet l-art u dan ikun isliem. Il-kelma tal-mulej. Nifraħ b'ferħ kbir fil-mulej, nifraħ b'ferħ kbir fil-mulej. Jien fit-tieba tiegħek nitma, tifraħ qalbi għall-għajnuna tiegħek. Nifraħ b'ferħ kbir fil-mulej. Nanni lill-mulej għal-ġid li għamilli, nanni lill-isem tal-mulej il-għoli. Nifraħ b'ferħ kbir lill-mulej.
It-tieni qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Ħuti, aħna nafu illi Alla ma' dawk li jħobbuh, ma' dawk li huma imsejħin skont il-providenza tiegħu, f'kollox jaħdem id fit għal ġid tagħhom. Għax lil dawk li hu għarafhom mill-bidu, ippredestinawhom ukoll biex jieħdu s-sura fuq iġbija ta' ibnu, ħalli dan ikun il-kbir fost ħafna aħwa. Lil dawk li ippredestinawhom sejħilhom ukoll, lil dawk li sejħilhom iġġustifikawhom ukoll, lil dawk imbagħad li iġġustifikawhom igglorifikawhom ukoll. Il-kelma tal-mulej. Jekk jogħġobkom inqumu bil-wieqfa l-Evanġelju. Ħin jgħid verġni imqazza Marija u tassew jistħoqlok kull tifħir. Minnek twielet Kristu Alla tagħna, ix-xemx tal-ġustizzja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mattew. Ktieb in-nisel ta' Ġesu Kristu bin David bin Abram. Abram nisel lil Iżak, Iżak nisel lil Ġakob, Ġakob nisel lil Ġuda u lil Ħutu, Ġuda nisel lil Fares u lil Zara min Tamar. Faras nizzel lil Herzon, Herzon nizzel lil Aram, Aram nizzel lil Amminadab, Amminadab nizzel lil Naħson, Naħson nizzel lil Salamon, Salamon nizzel lil Boaz min Bahar, Boaz nizzel lil Obed min Rut, Obed nizzel lil Jesse, Jesse nizzel lil David is-Sultan. Salamun nissel lil Roboam, Roboam nissel lil Abija, Abija nissel lil Aza, Aza nissel lil Josafat, Josafat nissel lil Joram, Joram nissel lil Ozija, Ozija nissel lil Gotam, Gotam nissel lil Ahaz, Ahaz nissel lil Hezekiya, Hezekiya nissel lil Manassi, Manassi nissel lil Amon, Amon nissel lil Ġozija, Ġozija nissel lil Ġokonija u lil Ħutu. Kienu żmien l-eżilju f'Babilonja, wara l-eżilju f'Babilonja, Ġekonija nissel lil Saletel, Saletel nissel lil Zorobabel, Zorobabel nissel lil Abijod, Abijahud nissel lil Eliakim, Eliakim nissel lil Azor, Azor nissel lil Sadok, Sadok nissel lil Akim, Akim nissel lil Elhud, Elhud nissel lil Eliozar, Eliozar nissel lil Matan, Matan nissel lil Ġakob, Ġakob nissel Giuseppi, ir-raġel ta' Marija, li minna twilet Ġesu li sejħulu il-Messija. It-nessil ta' Ġesu il-Messija sarek. Ommu Marija, wara li tarset ma' Giuseppi, qabel ma marru joqogħdu flimkien, saret bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Żewġa Giuseppi li kien raġel ġust u ma rridx ixandara quddiem kulħadd, għamel il-ħsieb li jibgħatha bil-moħbi tan-nies. Meta kien għadu qiegħed jaħsibha, dellu wanġu tal-mulej fil-ħolm u għallu: Giuseppi bin David, xella tibża tieħu għandek lil martek Marija, għax dak li tissel fija ġej mill-Ispiritu Santu. I ser ikollha iben u int issemmeh Ġesu, għax hu isalva l-poplu tiegħu minn dubithom. Dan kollu ġara
biex iseħħ dak li kien qal il-Mulej permezz tal-profeta meta qal: ara ix-xebba tnissel u jkollha iben. Il-kelma tal-Mulej. Illum hija festa ngħidha li hemm partikolari ħafna u li tista' tmissilna l-qalb. Għaliex? L-ewwel nett hija festa ta' ferħ kbir. U għaliex ta' ferħ? Fis-salm responsorjali tlabna nifra ferħ kbir fil-Mulej. Min għandu ħajtu imdawla bil-imħabba ta' Alla jgħix fil-ferħ. U l-ferħ ma jfissirx illi m'għandix problemi, ma l-ferħ ifisser li jien qiegħed iwettaq ir-rida t'Alla f'dik is-sitwazzjoni li jpoġġina. U għaliex għandna nifirħu llum bit-twelid ta' Marija, kif jgħidilna Sant Awustin, illi Alla għażel mara partikolari għall-ibnu li kellu jsir bniedem Ħanna. U bit-twelid ta' Marija nifirħu għaliex naraw wieħed mill-passi li Alla tagħna huwa fidil għall-wediet li għamel. U bit-twelid ta' Marija beda jseħħ konkretament dak il-pjan li kellu Alla biex isir bniedem Ħanna permezz ta' ibnu li twilet bl-opera tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni. Għalhekk it-twelid tal-Madonna huwa sinjal ċar li Alla fidil għall-wediet tiegħu. U x'wediet jagħmlilna? Li Alla jkun magħna. Kif smajna anke fl-ewwel qari. Għaliex is-salvazzjoni aħna naħsbu li sa tkun wara l-mewt, veru. Ma wara l-mewt x'nagħmlu? Naraw lil Alla u nsiru bħalu u kif inhu. Issa f'ħajjitna din is-salvazzjoni ngħixuha meta aħna ngħixu fil-preżenza ta' Alla. U dan huwa mottiv raġun biex ngħixu serenament, ferħanin. Għaliex Alla li prepara Marija għall-ibnu, Alla wkoll prepara lilna biex inkunu amara ta' Alla, amara tal-imħabba ta' Alla, amara tat-twettieq tar-rida tiegħu bħalma għamlet Marija. U allura nifirħu wkoll għax Alla għandu pjan tas-salvazzjoni. Smajna fil-Vanġelu dawk l-ismijiet kollha minn ġenerazzjoni għall-oħra. Taħsbux li kienu qaddisin kollha ta'. Biżżejjed niftakru f'David illi Alla qal fl-aħħar sibt bniedem li joġobni. U dan għamel żbalji kbar, b'dubet kbar, fejn ittradixxa żwieġ, fejn kienu wkoll kawża taqtil u bqija. Forsi xi ħadd jgħid, imma fl-Iskrittura dawn mhumiex qaddisin, le. Alla jinqeda bil-bnedmin dgħajfa għaliex iħobbhom, jaħfrilhom u permezz tagħhom iwasslilna s-salvazzjoni tagħna. U din hija l-miravilja ta' Alla. Ma jażilx il-perfetti, imma jażel nies deboli imma bl-imħabba tiegħu jaħfrilhom. It-teoloġi ġeneralment jgħidu illi l-ġenna hija mimlija b'midinbin maħfurin. Il-qaddisin kollha jgħidu li kienu midinbin imma kienu jarfu wkoll il-maħfra il-ħnina kbira ta' Alla f'ħajjithom. Allura dawn l-ismijiet illi din il-qari nisemgħu biss darba f'sena din il-festa fakkarna illi Alla għandu pjan tas salvazzjoni. Mod ġenerali bħala poplu t'Alla, bħala umanità, imma għandu wkoll pjan t'Alla
pjan ta' salvazzjoni għal kull wieħed u waħda minna hija partikolari. L-istorja tiegħi mhijiex bħal tiegħek, imma l-istorja tiegħi jekk tkun imdawla, aċċettata, maħbuba f'isem il-Mulej, tkun l-isbaħ pjan ta' salvazzjoni. Għalhekk għandna nifirħu għax aħna jien u int imdaħlin dan il-pjan ta' mħabba li Alla għandu għalina. Qegħdin niċċelebraw ukoll illum 8 ta' Settembru għalina l-Maltin b'mod il-festa tal-Bambina u nfakru wkoll żewġ eventi storiċi, l-ewwel assidju tal-1550 u l-assidju tal-aħħar tat-tieni gwerra mondjali. Għalax niċċelebraw ir-rebħa u għalax ngħidula vittorja? Għalax Alla li jenna l-Maltin tagħna dik l-esperjenza li nistgħu nirbħu il-ħażen. Kenna l-missirietna kellhom tgħaddida kbira mit-torok, Alla ħeles il-poplu Malti minn dan l-assidju, l-istess fit-tieni gwerra, u llum nagħmlu talima oħra. Illum Malta aħna is-soċjetà tagħna hija medda għaliex il-valuri kristjani, il-valuri insara qegħdin jitwarbu u minn min qegħdin jitwarbu mhux minna l-Maltin u l-Awċin. Il-Madonna tallimna illi meta nkunu moqodin mar-rida tiegħu nirbħu kull ħażen. U għalhekk nixtieq illi il-messaġġ ta' din il-festa tal-lum l-ewwel nett aħna li din nieħdu sehem fil-qudies hawnhekk f'dan is-santwarju jew permezz tal-mezzi soċjali biex nagħmlu minn kollox illi quddiem kull theddida li tista' twassalna biex iwarbu il-ħseb t'Alla, il-preżenza t'Alla, l-imħabba t'Alla, l-kmandamenti t'Alla, il-valuri insara, noqogħdu attenti. Għax aħna faċli niġġudikaw u llum xemmu ħaxejn, illum mhux kollox jgħod, le. Il-valuri insara għalina l-insara Maltin jekk aħna għandna ftit fidi irridu nagħmlu minn kollox. L-ewwel biex aħna stess ngħixu dawk il-valuri kristjani. U t-tieni nippruvaw ukoll ngħinu lill-oħrajn, speċjalment il-ġenituri li għadhom irabbu tfal iż-żgħar. Mill-familja dawn il-prinċipji, il-valuri insara jitnistu fil-qlub tal-ġenerazzjoni futuri. Għalhekk nitolbu bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu, il-Madonna li dejjem hija omna, biex aħna nkunu verament bħal Marija. Anke Marija tħawdet quddiem il-pjan ta' Alla u saqsiet, imma dan kif jista' jsir? Imma għaliex Alla poġġini f'din is-sitwazzjoni? Ir-risposta ta' Marija taf x'kienet? Hawn jien il-qaddejja tal-Mulej. Meta aħna ngħidu dak li Alla jrid ikun fija, naħseb ngħixu verament fil-serenità dak li jixtieq minna Alla. Għax Alla irridna ngħixu fil-paċi magħna nfusna, miegħu stess u mal-proxmu. U dan jista' jsir jekk aħna bħal Marija ngħidu iva għall-imħabba ta' Alla. Flimkien nistqarru l-fidi. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx, f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla, imnisser minn Missier qabel kull Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla għajru minn Alla, imnisser mhux magħmul. Għalina l-bledmin u għal-fidwa tagħna. U ħarġi sem bis-sejda tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar mina. Salbu ħalina bata taħt Ponzju Pilat meti difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn il-wies skont il-kodba mqatt. U tela s-sema u qiegħed fil-lemin tal-Missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin.
وصار نعطيهم it-twelid ta' Marija kien it-tweġiba ta' Alla għall-istedina wattal tal-poplu tiegħu. ċerti li jisemana irresqu qudiemu dawn it-talbiet tagħna waqt li ngħidulu ejja mulej salvana, ejja mulej salvana. Sabiex l-insara tal-knejjes kollha speċjalment f'Malta ikunu xhieda tiegħek fid-dinja nitolbu. Sabiex inwettqa bil-ħarsien tal-Verġni Marija pajjiżna jibqa' jos il-wirt tal-fidi nisranija li għaddewna misterijietna nitolbu. Sabiex in-nisa li jirrifjutaw li jsiru ommijiet iħossu t-talb ta' Marija Ġesu li taqlalhom il-grazza, il-maħfra u l-kuraġġ quddiem l-għażliet tal-ħajja nitolbu. Sabiex bit-talb ta' omna qaddisa b'ħajjitna aħna nagħmlu dejjem aktar spazju għal valuri insara bit-tagħlim tal-Knisja li waslinna l-aħbar it-tajba ta' Ġesu nitolbu. Għal morda u għal dawk li jduru bihom u għal dik il-persuna li talbitna it-talb tagħna biex fiduċjużi fl-imħabba tagħha ngħixu u jgħixu mod seren is-sitwazzjoni umanament diffiċli nitolbu. Permettuli talba bit-Taljan għax hemm komunità żgħira minn Ruma issegwi din il-qudiesa. Fratelli e sorelle, preghiamo per l'intercessione di Maria, Madre di Dio e Madre nostra, perché possiamo vivere in piena unione con te nell'ascoltare la tua parola, per dichiararci che noi siamo i fedeli e servitori del tuo amore. Noi ti preghiamo, nitolbu. Irres ukoll it-talb personali tagħna. Atina u Alla tista' kollox l-għajnuna tat-talb tal-Verġi Mqazza Marija biex hija li taħlet fid-dinja mingħajr seba' tatina il-grazzi li noħorġu minna mingħajr sija. Bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Għax fit-tjubitej tajdna dan il-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jisralina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-inbit nirdu sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitej tajdna dal-inbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jisralina x-xogħol tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej li jkollna l-għajnuna ta' ibnek il-waħdini magħmul bniedem biex hu li twieled minn verġni bla ma naqqas iżda qaddes iġbubija ta' ommu inaddafna minn ħtijietna
u jagħmel li din l-offerta tagħna tkun toġbok u li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom, nerfu qlubna l-fuq, niżukħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira ta' sew missier Addis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodurek ħar bi Kristu. U nfaħruk, imberkuk u nxandru l-kobor tiegħek fit-twelid ta' Marija dejjem Verġni li nistlet li ben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispirtu Santu u bla ma tifset il-glorja ta' ġbubita tat li d-dinja id-dawl ta' dejjem Kristu sidna. Beħ ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli, imuk id-dominazzjonijiet, jitredu qudiemek is-setat, il-kol ferħana jfaħru k-ismawiet, messarafinu għal-qawwet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbu it-tifrir tagħna waqt li bil-qima intennulek Addis, Addis, Addis. Mulej Alla tal-eżerċiti, smawiet u l-art mlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għolidu. Addis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Għaddes għalek li tolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs, rat il-ħaj, qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħaj tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru il-mewt tiegħek mhux għandru bil-ferqa. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-awmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħaj, għax oġbuk tilana hawn quddiemek biex nagħduk. Miċċa kontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna f'ġisewijiet li inna nieħdu sehem il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaq fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun 14, l-Isqof tagħna Anton, il-Ministri u l-Poplu li jien ksibt għalik. Ftakar f'ħutna Rosa, Giuseppe, Wanetta, Galja li joġbok issejħilhom għal għandek minn din-dinja. Ftakar ukoll f'dak ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Daħħal il-mejtin kollha fid-dar tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk. Għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom ifarruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Fiduċja inkomplu nitolbu l-mulej kif jallimna Ġesu biex inwettqu r-rida tiegħu. U għalhekk fidi nitolbu missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnata, ikun li tritint kif is-sema jiddoflak. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubitna bħalma naffru l-minu ħati għalina la ddaħħalniex fid-ġejt
iżaħrizna mid-dani. Aħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tjiba tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islem, nagħtikom islem tiegħek. La tħares lejn dubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Inti tgħix fis-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarbu bihom ikun jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla. Ma tkunx tkun dejjem. Danu Ġesu, danu li jnaħħi d-nubet ta' dinja. Ħejjin aħna l-mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna għal-ħajja ta' dejjem.
u Marija li tħalt fid-dinja mingħajr seba' nitolbu tifraħ mulej il-Knisja tiegħek bil-misteri qaddisa li bihom int sejjaħtilha u titenna bit-twelid tal-Verġi Mqadsa Marija li mela d-dinja kollha bit-tama u bih żerna għalina il-jum tas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Qabel il-barka tal-aħħar nitlobkom nerġgħu nitolbu lil Marija għalina l-ewwel nett biex bħala nippruvaw ngħixu l-għaqda tagħna mal-mulej. U biex ninaqdu wkoll ma' dawk il-pellegrini u nies li jtolbuna nitolbu għalihom minn dan is-santwarju. Nitfgħu l-intenzjonijiet kollha u l-isforzi tagħna, id-dbatijiet tagħna, il-ferħ tagħna fih dan Omna Marija. Għalhekk ngħidu flimkien. Stima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummallna, tlob għalina met inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Inkantaw flimkien l-innu Malti li hija talba tagħna l-Maltin lill-mulej Alla tagħna. Il-ġurnata tajba li kulħadd.